Ħaten b'Epifeni Kadami Kevin Kassar kompla bil-litanija ta' attakki fil-konfront ta' persuni b'rabtiet mal-Partit Laburista. Din id-darba saħansitra spiċċa fil-mira tiegħu il-Papa Ljun 14 minħabba li ħa ritratt mal-eks Prim Ministru Joseph Muscat waqt żjara li kellu mal-familja tiegħu. F'artiklu ta' opinjoni fit-Times Kassar sostna li ma jistax ikun li l-Papa jaċċetta li jiltaqa' ma' Muscat li spiċċa qablu mad-dittatur u kamp tal-ġunta militari ta' Ċili Augusto Pinochet li qatel eluf u tortura ferm iżjed miċ-ċittadini ta' pajjiżu. Kassar tenna li fl-1999 id-dinja kienet ixxukjata bid-deċiżjoni li l-Ingilterra tħalli lid-dittatur jirritorna ċ-Ċili u issa skontu kull min għandu għal-qalbu s-saltna ta' dritt iddiskusta ruħu bl-aġir tal-Vatikan li jpoġġi lill-Papa fis-sitwazzjoni imbarazzanti li jilqa' lil Joseph Muscat fih danu. Fl-opinjoni tiegħu Kassar qal ukoll id-deċiżjoni li tippermetti li Muscat jiġi onorat b'udjenza mal-qdusija tiegħu kienet qatt barbaru tal-memorja tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u nuqqas ta' rispett lejn il-familja tagħha. Bl-aktar mod surreali u kompla li l-Papa qatt ma kellu jitħalla jiġi sfruttat minn Muscat u dawk li poġġew f'dik il-pożizzjoni għandhom ħafna xi jwieġbu. U ħada kontra wkoll l-awtoritajiet lokali tal-Knisja li kienu konxji tal-pjani biex Muscat jiltaqa' mal-Papa u m'għamlu xejn. Għalhekk skontu għandhom l-istess responsabbiltà għan-nuqqas ta' azzjoni tagħhom.